Ex-editur ta' Times of Malta iddeskriva bħala banali u fake is-sitwazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech. Fil-waqt li uża filmat tal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iżejjen is-siġra tal-miliet, Steve Malija kellu messaġġ li jmur lil minn dan l-episodju partikolari. Fil-fatt biex ġabar kollox uża slogan Sorry State of the PN. Dan taħt il-messaġġ A show that is sadly reality kiteb ukoll banal u fake. Il-messaġġ ta' Steve Malija li għal snin twal mexxa Times of Malta u kien qrib ħafna ta' esponenti ta' gvernijiet tal-Partit Nazzjonalista jingħaqad ma' ħafna oħrajn li fl-aħħar xhur tefgħu dawl fuq it-tmexxija jew in-nuqqas tagħha ta' Bernard Grech. Min qal il-Partit Nazzjonalista għadu ma sabx il-mexxej ideali bħall-ex Ministru Michael Falzon u min bħall-akkademiku George Vital Zammit semma jekk wasalx il-mument li fil-Partit Nazzjonalista il-kap jitlob vot ta' fiduċja. Kienu bost oħra l-opinjonisti li wrew ix-xittiċiżmu tagħhom dwar il-mod kif Bernard Grech ġab ruħu f'momenti sensittivi u deċiżivi.